Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista wara bl-aktar mod ċar l-Oppożizzjoni tinsab mitlufa dwar liema pożizzjoni għandha tieħu brabta mal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Minkejja li liġi ġiet maqbula mal-Kummissjoni Ewropea u mħabbra pubblikament 4 jiem ilu, Simon Busuttil qed jipprova jirbaħ il-ħin. L-ewwel oħroġ il-liġi u mbagħad ngħidulek il-pożizzjoni tagħna x'inhi. Wara xhur jgħid li dan il-programm se jagħmel minn Malta l-ar pajjiż fl-Ewropa għas se nkunu qed inbiħu l-omna, il-Partit Nazzjonalista issa tboġġa f'sitwazzjoni skomda. L-Oppożizzjoni filli qed tgħid li l-Gvern ġie fi kliema. Mela ġi fi kliem l-Oppożizzjoni. Quddiem din id-dikjarazzjoni wieħed kien jistenna li l-Partit Nazzjonalista issa se jħabbar li huwa favur il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Iżda f'nifsi ieħor l-istess Simon Busuttil jgħid li huwa kontra l-ċittadinanza Maltija tingħata lil xi ħadd li mhux Malti. Hemm ċerti affarijiet illi huwa ħażin illi tbieħhom. Dan huwa punt ta' prinċipju u l-prinċipji tagħna m'għandniex inbijawhom. M'għandniex inbijawhom il-prinċipji tagħna. Anki jekk ikollok ħafna flus ġejjin mill-bejħ tal-prinċipji tiegħek, għandek tqum u tajt le. Simon Busuttil reġa' qal li l-Prim Ministru qed jipprova jixtri lin-nies b'1,000 miljun euro u rrepeta li huwa kontra fil-prinċipju għax ċittadinanza tfisser imħabba u rabta. Jekk inti iddajjef din ir-rabta billi taqbad u tbieħħa l-flus, x'jibqa' f'din ir-rabta? Jekk inti tnawwar it-tifsira ta' x'inhi ċittadinanza, x'tifsira, x'valur ikollha iċ-ċittadinanza? Jekk inti tbieħ u tpoġġi prezz fuq iċ-ċittadinanza tagħna, x'valur, x'tifsira jibqala iċ-ċittadinanza tagħna? U allura min aħna l-Maltin wara li nkunu bdejna imbijaw iċ-ċittadinanza tagħna? Din hija l-oġġezzjoni tagħna. Il-kap tal-Oppożizzjoni attakka wkoll il-Henley & Partners, l-istess kumpanija li l-eks Ministru Tony Ofenek kien faħħar bil-kbir l-operatu l-esperjenza tagħha. Biex lil din il-kumpanija tagħmel xi tip ta' ħmiġ fid-demokrazija tagħna. Il-Partit Nazzjonalista tiżomma l-mozzjoni parlamentari li tisfida l-avviż legali tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment u mal-protest ġudizzjarju li permezz tiegħu qed jgħeddet li jkun fil-Gvern se jirtira ċittadinanzi kollha li jkunu ngħataw. Allura qegħdin nistennew illi din il-liġi ġdida terġa' toħroġ, narawha u aħna bħala oppożizzjoni nagħmlu xogħolna, nikkummentaw abbażi tal-liġi il-ġdid. Fil-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista, Simon Busuttil tkellem ukoll dwar it-tibdil fl-istatut tal-partit, ħafna minnu kkupjat minn dak li għamel il-Partit Laburista snin ilu. Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista se jibda jeleġi l-kap u viċi kap tiegħu bil-vot tat-tesserati kollha, filwaqt se jitwaqqaf moviment tal-opportunitajiet indaqs, moviment tal-professjonisti u klawżola tal-ugwaljanza bejn nisa u irġiel. Intant il-kap tal-Oppożizzjoni qal li huwa kontra l-mozzjoni ġdida ta' impeachment li tresqet fil-konfront tal-imħallef Lino Farrugia Sacco wara l-mozzjoni l-antika ma baqgħetx valida. Qal li huwa kontra l-pjan tal-Gvern għall-Enerġija u li huwa kontra l-5,000 impjieg ġdid li ħoloq il-Gvern fl-ewwel 9 xhur tiegħu. Illi ħafna drabi iġibulek għajnejk wara widnejk.